It-tlieta filgħodu il-Parlament approva il-budget għas-sena d-dieħla kif ippreżentat mill-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana fl-aħħar ta' Ottubru li għadda. Il-budget ġie approvat mid-deputati tal-Gvern bi 38 vot favur waqt li 33 tan-naħa tal-Oppożizzjoni ivvutaw kontra. Dan anke il-budget 2026 u l-aktar wieħed soċjali li qatt ġie ppreżentat fl-istorja, inkluż bl-akbar tax cut għall-ġenituri li jaħdmu, il-11 il-żieda fil-pensjonijiet u anke dik fi-Children's Allowance fost ħafna oħrajn. F'kitba fuq Facebook, il-Prim Ministru Roberta Bela qal li l-Parlament għadda budget ta' 9.3 biljun euro favur in-nies, dan bit-saħħa tal-Gvern li jemmen fl-ekonomija ta' pajjiżna u jemmen ukoll fin-nies tiegħu. Dr. Bela tenna li dan il-budget ipoġġi lill-familji fiċ-ċentru grazzi għall-ekonomija b'saħħitha li tagħti futur lil uliedna. Hawnhekk il-Prim Ministru semma miżuri li se jidħlu fis-seħħ permezz ta' dan il-budget fosthom tax cut oħra għal ħaddiema u tax cut ġdida lil ġenituri li jaħdmu, żieda fil-pensjonijiet u għajnuniet lil dawk l-aktar vulnerabbli flimkien ma' investimenti fil-futur u sostenibilità tan-negozji bħall-AI għal kulħadd. Sa dan it-tant f'din is-seduta kienet l-aħħar waħda qabel il-Parlament aġġorna qalb tal-miliet. Għaddiet ukoll il-liġi brabta mal-protezzjoni tal-art agrikola li se tippermetti li din tintuża bl-aħjar mod waqt li din ir-riżorsa limitata f'pajjiżna tkun iżjed sostenibbli għal ġenerazzjonijiet futuri. Il-Parlament ukoll approva b'mod unanimu li jkun hemm il-jum l-innu Malti nhar is-27 ta' Diċembru waqt li l-Belt Valletta issa ġiet imnaqxa uffiċjalment bħala l-kapitali ta' pajjiżna anke fil-Kostituzzjoni. Is-seduti parlamentari issa jissuktaw fl-14 ta' Jannar 2026.